F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Awtorità dwar il-bini u l-kostruzzjoni l-BCA, il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard ħabbar ftehim li se jkun qed iġib flimkien l-imsieħba ewlenin fis-settur tal-kostruzzjoni biex b'impenn jaħdmu fuq l-implementazzjoni ta' kodiċi nazzjonali dwar il-bini u l-kostruzzjoni. Il-pass tal-lum jirrappreżenta bl-aqwa mod possibbli dialogu b'saħħtu li żviluppa fis-settur tal-kostruzzjoni fejn għandek l-stakeholders kollha involuti flimkien mal-Gvern u l-awtoritajiet tiegħu li qed iħarsu l qudiem b'impenn biex jimplementaw pass kruċjali dak li jkun stabiliti il-building codes nazzjonali. Biftejjin bejn l-Awtorità dwar il-bini u l-kostruzzjoni l-BCA u l-Kamra tal-Periti l-KTP se tkun l-imsieħba prinċipali li tabbozza l-kodiċi tal-bini u l-kostruzzjoni. F'intervent li għamel il-President tal-Kamra tal-Perit il-Perit Andre Pizzuto għal kif jinsab sodisfatt li l-KTP se tkun part integrali minn dan il-proċess li se jagħti xejn oħra lill-industrija tal-kostruzzjoni f'pajjiżna. Dan kien pass importanti li għal-Ministru Jonathan Attard sabiex jaqgħad l-industrija madwar dan lan importanti li ġi wkoll enfasizzat fil-rapport tal-inkjesta pubblika sabiex jitfasslu dawn il-kodiċi. Ftehimiet oħrajn għandhom l-għandi permezz tagħhom kemm il-BCA u l-KTP jikkonsultaw b'mod dirett mal-entitajiet konċernati kollha sabiex huma wkoll parteċipi fid-diskussjonijiet biex jiġu abbozzat il-Kodiċi Nazzjonali tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni il-Perit Rodrik Bonnicia għall iskontrat li waqqaf il-BCA l-istess awtorità għandha l-obbligu li tistabilixxi dawn il-kodiċi. Fl-aħħar xhur rajna li huma l-aktar building codes li huma importanti li jinqasmu fi struttura li bażikament jinkludu twaqqija skavar u bini u il-fire safety. Il-ftehimiet li jorbtu l-partijiet tal-3 snin se jara dħul fis-seħħ b'mod gradwali ta' 17 il-kodiċi tal-bini u 6 kodiċi tal-kostruzzjoni.